Il-Ministru elett tal-ewwel darba fl-elezzjoni ġenerali tal-2017 u membru fil-kabinett ta' Roberta Bela sa mill-2020, Clayton Bartolo, ma jridx iwieġeb dwar dak li l-qorti sejħed bħala frodi għad-dannu taċ-ċittadini Maltin u Awċin, ċoe id-dil ta' l-isptarijiet St. Luke's Karen Grek u l-Isptar Ġenerali Għawdex li ma dil ġie ddikjarat null mill-qrati. Id-nejn wara nofsinhar Net News prova jistaqsi kemm il-darba lill-Ministru Bartolo sabiex jagħti ħiel u dettalji lill-poplu Malti u Awċi dwar min se jkun qed jerfa' responsabilità għal dan kollu u dwar x'se jsir mill-miljuni ta' euro li l-Gvern tal-Labor tal-Vitals u Stewart minn but il-familji Maltin u Awċin. Lanqas ma rid iwieġeb dwar x'se jiġri mill-kważi 36 miljun euro li Stewart Healthcare isselfu mill-Bank BOV. Iżda, il-Ministru Bartolo baqa' jagħżel li jwieġeb billi ma jwieġeb assolutament xejn. Taħseb li għandek terfa' xi tip ta' responsabilità x'inti bħala membru tal-kabinett ukoll lej l-aħħar ibbek jgħid id-deal ta' Stewart? Dwar il-kwistjoni ta' Stewart, Vitals, etc., l-lejla mid-debate fil-Parlament. Grazzi. Ma qed nistaqsik inti tħoss li għandek terfa' xi tip ta' responsabilità bħala membru tal-kabinett. M'għandi xejn nżid ma' dak li ġajtlek. U il-flus li tajtu lil-Vitals u l-Stewart, dawk ħejġu ritornatu lura, is-self il-ħa Stewart dawk kif se jagħmel il-pajjiż. Tajtek l-istess risposta li għandi kemm benefit tal-ħenilu. Il-lejla hemm id-dibattitu fil-Parlament. M'għandekx pożizzjoni ġifieri. Net News saħansitra staqsal il-Ministru rigward l-inkjesta ta' Bernice Cilia, illi il-konklużjoni tagħha ħarġet fiċ-ċar li l-qtil seħ minħabba li s-servizzi tal-Istat ma kellhomx riżorsi biżejjed fatt li dan urih studju kommissjonat mill-Gvern stess sena qabel ma seħħ il-każ u li kien tħalla fuq l-iskaffa. Iżda anke hawnhekk Bartolo ħarab milli wieġeb. Fuq dwar l-inkjesta ta' Bernice Cilia, xi ħadd għandu jerfa' responsabilità. Francesco. Grazzi. Miex hija domanda illi teħtieġ tweġiba Ministru. Ġifieri ma trix tweġibni fuq tal-Vitals, ma trix tweġibni fuq Bernice Cilia, tista' tweġibni fuq xi ħaġa Ministru. Domandi sempliċi, Ministru. Asħaġa għandek tagħmel iġġib isem il-persuna tajja, Francesco. Grazzi. Hija isem il-persuna li l-qaraba tagħha iridu, Bernice Cilia. Hija ne Cilia, ma jridux il-kunjom hekk. U jekk il-Ministru Bartolo ħassu skomdu jwieġeb dwar din l-inkjesta li għal xi raġuni wara 4 ġimgħat fit il-Gvern iddeċidew li jħabbru għal ħamis filgħaxija, Net News reġa' staqsa dwar id-dil tal-isptarijiet. Net News staqsa lil Bartolo u x'lest jiskuża ruħu mal-poplu wara li sa ftit ta' xurilu kien ivvota favur li ta' Stewart jibqgħu jingħataw il-miljuni tal-euro minn flus il-poplu. Iżda anke hawnhekk għażel illi ma jwieġibx. M'għandi xejn iktar xi nżid ma dak li ġajtlek. Għatmet li xejn. Tajjeb. Li ħadd titkellem? Jekk ma ġbitek xi risposta. Jekk ma ġbitek xi risposta li. Mhux lili, l-ċittadini titwieġeb daw il-flus se jingħataw lura. Francesco, jekk ma ġbitek xi risposta li tajtek, hemm id-dibattitu fil-Parlament il-lejla. Diġà weġibtek u m'għandi xejn iktar xi nżid. Tajjeb. Tħossi li għandek skuża ruħek illi. Hekk. Weġibtek. M'għandi xejn iktar xi nżid ma dak li ġajtlek. Ġifieri ma tħossi li għandek tiskuża ruħek mal-poplu. Weġibtek. Grazzi. Grazzi. Francesco Catania, għal Net News.